Kien fl-1724 meta twaqfet il-Florjana 300 sena ilu, ftit jiem oħra l-Furjaniżi ċċelebraw dan l-anniversarju kif matul il-jum tal-Ħadd iċċelebraw il-festa tal-padrun tal-Florjana San Publiu. Il-festa ta' San Publiu, l-ewwel isqof Malti, hija l-ewwel festa wara l-Għid u meqjusa bħala dik li tiftaħ l-istaġun tal-festi. TVM News tkellem mal professur Henry Frendo li għalkemm ilu snin jgħix ħattard fejn saħansitra kien sindku għall-ewwel leġislatura tal-Kunsill Lokali huwa Furjanis minn ġu fommu. Furjanis il-ġenituri tiegħu huma minn Balzonetta. Huwa qal li għalih il-Florjana hija l-punt ta' oriġini u għalhekk tfisser ħafna minkejja li f'ħajtu kien jeħtieġlu jkun f'ħafna pajjiżi oħrajn. X'iftakar l-aktar minn tfulitu fi triq Sant'Anna, il-professur Frendo jsemmi ħanut partikolari li kien jagħmel din it-triq unika. Imor jikkjujaw għaż-Zapolita ta' Londra bil-bombi. Jien niftakar it-tifla ta' x'ismu ta' Giuseppe Falzon li kien il-proprjetarju tal-London Confectionery ta' Londra ġifieri. Tferra l-għasel mill-ġarra fuq il-Zeppoli fuq il-counter hawn. Għal-ġen, tajbin. Frendo jitkellem dwar il-memorji tiegħu tal-festa ta' San Publiu. Il-proċessjoni kien tgħaddi minn taħtna propja, u l-marċu wkoll, ġifieri kien jgħaddi minn taħtna. Għandejna. Allura tiftakar il-marċu nqattu l-fidet u l-karti biex nisfgħu fuq il-marċ. Huwa kompla jgħid li l-Florjana għandha vantaġġi partikolari li jaqduha. Il-Florjana għandha vantaġġi li m'għandix rivalitajiet la ta' għaddisin. U laqqas ta' banet. Dak il-banda Villena li għal unika banda li għal Furjana. U San Publiu li kullu l-uku patrum Furjana. U finalment il-professur Frendo jesprimi l-akbar biża tiegħu għal Florjana tal-lum u tal-futur. Sfortunatament spopolat ruħa u għaliex ħafna nies telqu mill-Furjana. Marru fis-subborgi u f'postijiet ikbar fejn kien hemm iżjed spazji. U l-Furjana llum għandek an aging population. Illi jekk ma jissirx xi ħaġa bħal bini iktar bini akkoljenti nibża li l-popolazzjoni tkompli tanqos. Huwa jtem jgħid iżda li anke mill-bogħod Furjanis jibqa' Furjanis u meta l-komunità tiċċelebra jkunu qed jiċċelebraw flimkien fil-Florjana. Il-professur Frendo huwa wieħed minn bosta nies li taw semhom fil-ktieb Florjana u l-Furjaniżi li għadu kemm ġie ippubblikat.